L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. F'nofs il-ġimgħa mqazza wieħed ikun qed jipprova jiskopri l-avvenimenti kollha li qed iseħħu madwar il-pajjiż, fosthom il-purċissjonijiet tradizzjonali. Dan illum hu ferm eħfef kemm il-darba taċċessa Inkontru.app. B'aktar minn 50 purċissjoni tal-ġimgħa l-kbira u tal-Għid il-Kbir li se jkunu qed iseħħu bejn id-29 u l-31 ta' Marzu, il-pjattaforma diġitali Inkontru.app qed tagħti l-opportunità ta' aċċess faċli u f'post wieħed għall-informazzjoni dwar l-avvenimenti kollha għaddejjin f'Malta u Għawdex. One News tkellem mal-imħuħ wara din l-idea, Sara li Żammit u Godfrey Kennelly. Fost oħrajn Żammit spjegat li f'perjodu daqshekk speċjali għall-identità kulturali ta' pajjiżna, f'Inkontru.app tista' ssib l-informazzjoni neċessarja kollha relatata mal-avvenimenti tal-ġimgħa mqazza. Huwa vera xi ħaġa speċjali li f'Malta kważi f'kull villaġġ tista' ssib xi ħaġa li qed issir f'dan il-perjodu. Allura aħna li rridna li kemm għall-Maltin kif ukoll għat-turisti għall barranin li jkunu Malta jistgħu faċilment issiru jafu dik il-purċissjoni partikolari fejn qed issir, kif tista' tasal għaliha, fix ħin qed issir, għax tant kemm hawn avvenimenti għaddejjin bħalissa li rridna li wieħed ikun faċilment jista' jsib dak li qed jiġri f'Malta. Sa dan it-tant Godfrey Kennelly tenna li lan ta' din l-app u li toħloq komunità li taqgħod lin-nies permezz tal-attivitajiet artistiċi u kulturali li għaddejjin madwar Malta u Għawdex, b'aċċessibilità għal kulħadd. Li ħadd naħseb ukoll li jkun mod sempliċi, ma tix toqgħod tidħol ġo App Store pereżempju biex tiddownloadja l-app, inti tidħol iżek tfittex ħaġa online, tikteb Inkontru.app u tidħol fiha u tibda tużaha mal-ewwel. Prinċipalment bħalissa pereżempju wieħed isib fuq dwar il-Malta Biennale ta' Art. Hemm l-avvenimenti kollha li tisiru s-siti li wieħed jista' jżur qiegħed hemmhekk b'mod preminenti, u mbagħad għandek attivitajiet oħra bħal sfin, teatru, kant, festivals jista' jibda ġej is-sajf, ħajkun hemm anke l-festi fuq l-app.